Il-Fond Strateġiku għas-sena 2015 propost fil-programm tal-Kummissjoni Ewropea u ftit wisq u wasal tard wisq ukoll. Għal dan l-Europarlamentari Alfred Sant meta kien qiegħed jagħti spjegazzjoni tal-vot tiegħu. Dan wara li mexa mal-linja tal-Grupp Politiku tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fuq il-mozzjonijiet differenti tal-programm ta' ħidma għall-Kummissjoni Ewropea. Fil-fatt b'kollox kien hemm 7 mozzjonijiet. Minkejja li dan il-fond huwa ftit, l-Europarlamentari Alfred Sant qal li l-programm tal-ħidma tal-Kummissjoni Ewropea għall-2015 huwa mimli u jmur dritt tal-punt. Qal li minn dan il-lat dan il-programm huwa ta' min jilqgħu għaliex jirrikonoxxi wkoll il-ħtieġa għal azzjoni urġenti biex jiġi stimulat investiment ġdid. Madankollu l-mistoqsija tal-Europarlamentari Alfred Sant tibqa' jekk il-proposta biex jitwaqqaf Fond Ewropew ġdid għall-investimenti strateġiċi tistax tagħmel differenza. U qal li dan il-fond qed jinbena minn flejjes li diġà ġew allokati u meta mwiżna b'impenji privati se jammontaw għal pakkett ta' 315 biljun. Alfred Sant temm jgħid li għandhom jinsabu fondi oħra biex ikun stimulat aħjar l-investiment ġdid.